Il-familja Grek mimlija Ozza li tinħass sewwa kif tidħol fid-dar tagħhom f'Kerċem. Jiena l-mulej ngħidu xtajtek iżjed minn ħadd ieħor mulej biex tajtni daqshekk. Mhux vera? Laqgħuna fl-ewwel kamra li tisħajjilha mużew tal-familja Grek bad kbir ta' ritratti u pitturi tal-membri kollha tal-familja. Fosthom kif mistenni ta' Monsinjur Mario Grek li ommu Stella għaltilna li kellu tfulija bħal ta' tfal oħrajn u r-responsabilta qatt ma kien jibża minnha. Meta kelli l-żejr, il-Karm, kien imqareb. Iż-żejr kien jitla' fuq, jilibsu u jnatfu, jgħidli ma dan ħanoħorġu blek ftit. U joħroġ bih dejn il-ġara u jien kompli nagħmel faċendi. U mingħajr ma ngħidlu xejn. Il-koppja Stella u George Grek ilha miż-żewġa 65 sena. U ila daqstant snejn is-sedda l-imħabba tagħha u xerrida mal-membri kollha tal-familja. Irrakkontawlna kif kienu ltaqgħu fil-festa ta' Sant'Antnin. Dawn tal-banda jagħmlu sinjali ta' tnieper biex jifqu. U kulħadd beda jitħaq qisu u jiena tħaqt buda ħaq. Anta tużor. Wara sena miż-żewġin kellhom l-ewwel wild lil Mario waqt li t-tieni wild kienet tifla li iżda gawduha biss għal ġimgħa waħda. Eventwalment kellhom 3 tfal oħra lil Raymond, Joyce u Carmel. Dejjem qisha waħda minnhom. Meta jgħidu li kemm kellkom tfal, ngħidulhom 5. Waħda. Sena u nofs ilu, Stella, George u 2 minn uliedhom, Mario u Carmel, marru Lourdes fi Franza. Ġurnata minnhom missieru George għaddilu ħsieb minn moħħu u qasmu ma' ibnu Mario. Darba minnu fettilli insaqsi, għatlu Mario, għatlu kikollok titkellem mal-papa bit-telefon, għatlu titkellem. Milli għodha, għalli pa, għalli xittajt. Għalli nitkellem mal-papa bit-telefon, għalli mbaddardax il-diskursu. Għatlu għaddi li dawxik minn moħħi, għatlu għatin saħsi, tistax titkellem, għalli mbaddardax pa. L-għada, il-ġimma, konna għadna l-ordelli njadu kafe, għabda għawada ċemplu l-mobaj, għednu fl-imkien, għabda Madonna l-Papa. Għabda għaf ċaċċajna. U meċa passajnek, u għad mal-ħajt jitkellem jew, u naħseb li kienem dawk 3 minuti, 4 minuti jitkem, u għanna ġara. Allu, nishtiq li nintaw, allu nishtiq jinkelmek, allu għara zarraħ moħħok ma ġara ġej. Allu mta tajli, jena nixi. Fil-fat, danna kienet il-ġimma, allu ma la fissija naretmin, fissija, allu għajħat pranza ma jgħaj. Ekkiet l-istoria. Jina nemmen ħafna li l-mulejla għazlu ħajgwida. Mux ħanajtu miskin, u min jaf, u min jaf. Le, najlu mulej, issa inti għaziltu, igwida.